Il-gvern kien qal li fetaħ arbitraġġ kontra Vitals u l-Partit Nazzjonalista dejjem qallu li din hija gidba. U issa qed jammetti li gideb kif fi kliemu stess iddefenda l-arbitraġġ. Hekk sostna x-Shadow Minister Adrian Delija waqt programm speċjali ta' NetLive ftit tal-ħin wara li l-gvern ħares stqarrija li fiha iddikjara li kienet intemmet il-kawża tal-arbitraġġ brabta mad-deal ta' Vitals u Stewart. Qed jgħid illum għall-ewwel darba jirrikonoxxi li hu mhux fetaħ l-arbitraġġ imma iddefenda l-arbitraġġ. Qed jgħid ukoll illi t-Tribunal laqgħa d-difiża prinċipali tal-Gvern, id-difiża prinċipali tal-Gvern. U ċaħat it-talba ta' Stewart li kienet ta' madwar laqqas qalilna eżatt wara kważi sentejn 148 miljun. Adrian Delija staqsa fiex jikkonsistu il-148 miljun li kienu talbu Stewart u jekk jinkludux il-100 miljun ta' side agreements li kienu saru jekk ikun il-gvern li waqqal ftehim. Jistamqar il-gvern qabel ma jmur jifraħ li tilef. Imqar jgħidilna dik. Dan fil-waqt li saħaq li bil-ġurament tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela kien qal fil-Qorti Maltija li hu għamel klejm biex jirkupraw lura l-flejjes li kienu tħallsu żejda l-Stewart. Din il-klejm tilifha l-gvern illi dak li kellu jġib lura ġal-kaxxa ta' Malta il-gvern falla ma rnexxilux. Hawn ukoll illum ċifra, ara tiftakrux, illi meta aħna konna nsemmu l-400 miljun, il-gvern kien jgħidilna imma ġo dawk l-400 miljun hemm il-pagi. U aħna konna nispjegawlu illi m'hemmx il-pagi li dawk huma over and above. Illum ħarġet ċifra, jew il-gvern qed isemmi din iċ-ċifra, skont is-sentenza il-benefiċċji totali li rċieva l-Gvern ta' Malta jammontaw għal 889 miljun. Ix-Shadow Minister sostna li l-gvern mhux biss falla milli jġib il-flus tal-poplu lura imma ħallas 884 miljun euro u mhux 400 miljun euro. Adrian Delija me referenza wkoll għall-istqarrija ta' Joseph Muscat fuq Facebook u għal kif skont Muscat tal-arbitraġġ qed jagħtih raġun, meta fil-verità fil-qorti ta' Malta huwa tilef kull kawża li fetaħ kontrih Adrian Delija bl-eks Prim Ministru jkompli jattakka l-qrati Maltin. Min jiġi jgħid illi din is-sentenza qed tgħid illi qisu sewwa kollox. Ma assolutament mu veru xejn qegħdin jikdbu. Il-gvern qiegħed jinganna lin-nies. Din hija deċiżjoni fuq talba ta' 148 miljun qed jgħidulna għax ma rajna xejn illi Stewart tilfu jista' jkun illi dik il-100 miljun kienet għax waqqajt l-agreements jien kollha mela l-gvern ma rebaħ assolutament xejn, imma l-unika parti li seta' jirbaħ il-gvern ċoħed talba biex iġib lura dak illi ħallasna l xejn, il-gvern tilifha. U spjega kif il-kuntratt kien jgħid li Stewart ma kellhomx biss jagħtu s-servizzi tagħhom, imma kellhom jibnu sptar ġdid f'Għawdex u jwettqu refurbishment totali fl-isptar Kering Grek u St. Luke's. Adrian Delija stieden lil Roberta Bela biex jispjega x'sar minn dawn il-flejjes kollha filwaqt illi insista kif huwa surreali li l-gvern qed jgħid li rebaħ.